Il-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Ministeru għall-Għawdex u l-Ippjanar fi stqarrija konġunta ċaħdu kompletament l-allegazzjonijiet mill-kellim nazzjonalista Mark Anthony Sammut dwar xi problemi bl-investimenti kbar tal-pannelli fotovoltaiċi fuq is-soqfa tal-iskejjel pubbliċi. Huma qalu li l-pjan ta' stampa qarrieqa tas-sitwazzjoni fejn l-iskejjel kollha f'Għawdex u anke l-iskola primarja tas-Siġġiewi mamrin bil-pannelli li qed joperaw u huma konnessi mal-grid tal-enerġija. Skont il-Gvern, dawn is-sistemi jiġġeneraw ma' 32,000 kilowatt peak ta' enerġija mix-xemx kull sena. Il-Ministeri spjegaw ukoll li fl-aħħar snin diversi skejjel f'Għawdex fosthom dawk tan-Nadur, Kerċem, l-Arb, iż-Żebbuġ u r-Rabat għaddew jew għadhom għaddejjin minn xogħlijiet ta' rinnovazzjoni u għalhekk xi pannelli kellhom jitneħħew temporanjament. Dwar l-iskola tal-primarja ta' Siġġiewi, il-Gvern qal li s-sistema qed taħdem b'mod normali u lis-sena li għaddiet sar intervent biex jiġu installati inverters ġodda ħalli ttejjeb l-effiċjenza. L-istqarrija konġunta tennit ukoll li fuq dawn il-faċilitajiet qed isir programm kontinu ta' manutenzjoni preventiva minn uffiċjali tekniċi tas-servizz pubbliku, kompletament differenti minn dak li qal il-Partit Nazzjonalista. Finalment, waqt li tenna l-impenn sħiħ b'investiment f'soluzzjonijiet sostenibbli fl-infrastruttura edukattiva, il-Gvern akkuża lill Partit Nazzjonalista li qed jibbaża l-attakki tiegħu fuq skorrettezza u dikjarazzjonijiet foloz.